Waqt li niċċelebraw il-5 anniversarju tal-enċiklika tal-Papa Franġisku Laudato Si, nifmu kemm kien qawwi il-kliem meqjus tal-Papa Franġisku. Jiena nixtieq biex niċċelebraw propju il-5 anniversarju minn din l-enċiklika soċjali importanti, niġbed żewġ riflessjonijiet, anke fil-kuntest li qegħdin ngħixu bħalissa tal-pandemija tal-COVID-19. Il-Papa insista fuq żewġ aspetti fost ħafna affarijiet. L-ewwel nett li hemm bżonn biex aħna nippromovu l-ħarsien tal-ħolqien li ngħixu b'mod sobrju, x'jrid jgħid. Li aħna ma nintilfux fil-ħela jew anke nippromovu kultura tal-iskart. Iżjed ma nieħdu ħsieb xulxin u l-ħolqien li huwa don ta' Alla, iżjed tikber il-kwalità tal-ħajja tagħna. It-tieni aspett li nixtieq inwassal lil min qed jismani huwa li l-Papa jinsisti li l-kwalità tal-ħajja tagħna titjib tassew jekk ngħixu s-solidarjetà bejnietna u bejn il-proxmu kollu tagħna. L-istedina tiegħi hija li aħna ma ninsew qatt is-sejħa tagħna li nkunu solidari ma' xulxin u b'mod speċjali ma' min hu li iżjed fqir. B'hekk aħna nisemgħu il-kelma tal-Papa u nġedduha. Il-ħajja tagħna mhux biss tkun ta' kwalità aħjar, imma nkunu qegħdin nipparteċipaw fil-ħolqien ta' Alla kif jixtiequ il-Mulej.